صالحتي توليدك ضيفي ونضفنا نتغير طروقنا صابيش نعيشو عالديم صافيين. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-Santuarju Għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristja mqassa qegħdin fi żmien sabiħ ta' Randan, żmien ta' grazzja, żmien tempo forte ngħidulu. Ejjew qabel nieħdu sehem fil-quddiesa naħalfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Illum ukoll infakru it-tmindera tal-Madonna ġewwa Lourdes. Lil Bernadette qaltilha penitenza, penitenza, penitenza biex l-insari jitolbu għal konverżjoni tal-midinbejn kemm tidħol tajjeb ma' dan iż-żmien ta' Randan. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddies għal familjej Vella u Bartolo. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midinbejn Kristu ħniena. Int avukat tagħna qudiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej lejn din il-familja tiegħek u għamel li r-ruħ tagħna titħeġġeġ bix-xewqa tiegħek. Aħna nittrażnu u nżommu l-qiegħ fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibna l-Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew. Bla ma jisaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti iż-żerrija l min jiżra u l-ħobs il min jiekol, hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun bad ta' tagħmel. Il-kelma tal-mulej. San responsorjali u ngħidu flimkien, il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. X'għandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien, jien fittixt il-mulej u weġibni u minn kull biża' tiegħi ħelisni. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom. Ma jkollkomx għax tistħu, dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej semgħu u mid-dwejja tiegħu kollha ħelsu. Il-mulej ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u id-dnieħ miftuħa għall-għajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Jgħajtu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejja kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk qalbhom maqsuma, jgħin il-dawk bruħhom mifnija. Il-mulej jeħles il-ġusti mid-dwejja kollha tagħhom. Inqumu bil-wifqa. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom titolbu toqgħodux tabalbu bħal pagani. Dan mingħajrihom li aktar ma jgħidu aktar jinstemu. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf x'teħtieġu qabel ma titolbuh intom. Mela itolbu hekk: Missierna li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmejn il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smewiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmejn il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm sabiħa l-kelma talla, kemm nagħmlu sewwa li nieqfu ftit minuti biex nimmeditaw imqal ftit il-kelma talla. Speċjalment f'dan iż-żmien tar-Randan, żmien qawwi ta' grazzja. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku imqal nieħdu kelma jew ħsieb wieħed u nimmeditaw ftit anke matul il-ġurnata. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-Profeta Eżajija hija poeżija sabiħa ħafna. Il-Profeta Eżajija qed jikteb fis-seklu 6 jew 7. Qed jgħidilna li l-kelma talla, ir-rieda talla, isseħħ. Ħadd ma jfixkelha. Bħalma ix-xita u s-silġ jinżlu mis-smewiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma jġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobż lil min jiekol, hekk jiġri minn kelmti. Ir-rieda talla isseħħ imma nkabilment. Jista' jkun hemm diffikultajiet, jista' jkun hemm ħafna, ma jimpurtax. Imma r-rieda talla isseħħ lil Alla ma jfixklu ħadd. L-imħabba talla ma jwaqqafha ħadd. Anke d-dnub tagħna. Anke d-dnub tagħna ma jwaqqafx l-imħabba talla lejna. Is-silta tal-Vanġelu San Mattew jagħtina qegħdin naqraw siltiet bħalissa mill-Diskors tal-Muntanja, kapitlu 5 sa kapitlu 7 ta' San Mattew. U s-silta tal-lum hija fuq it-talb. Fuq it-talb. Fid-Diskors tal-Muntanja Ġesu jaqbad qisu l-aktar 3 affarijiet eżies għal poplu ludi: it-talb, is-sawm u l-karità, u jagħtihom verżjoni kristoloġika kristjana. Ara, illum jitkellem fuq it-talb. U Ġesu jgħidilna, isma' jgħid id-dixxipli tiegħu, intom titolbu toqgħodx tabalbu bħal pagani, toqgħod tgħidu ħafna affarijiet. Missierkom diġà jaf x'għandkom bżonn. Ġesu jinsisti fuq is-sigriet tat-talb. Toqgħodx titperreġ biex titlob, toqgħodx tmur quddiem in-nies u tixxowja. Itlob fis-skiet, fil-ħabi, u Alla li jara fil-moħħbi irodlu. Ħaġa oħra, Ġesu jibdel it-tonalità tat-talb. Ħafna nies fid-dinja kollha, anke dak li ma jemmnux, jitolbu meta jkollhom bżonn. Kulħadd jitlob meta jkun fil-bżonn. Ħafna nies ma jitolbux meta ma jkollhomx bżonn. Jitolbu meta jinqalsu, meta isma' ma nistax inkompli aktar. Isma' mulej għandi bżonn, mulej ħennarija. Mhux nitolbu biss meta jkollna bżonn, imma nitolbu qed jgħidilna Ġesu bħala kman tiegħu, bħala komunjoni mal-Missier. Dan huwa t-ton il-ġdid li jagħtina Ġesu. Mhux nitolbu għal bżonn, imma nitolbu bħala komunjoni mal-Missier. Anke Ġesu stess kien jitlob għalfejn biex ikun f'komunjoni mal-Missier, biex dak li jagħmel ikun mill-Missier.
Mhux mir-rida tiegħu, mhux kif joġob lilu, mhux mill-kapriċċi tiegħu, imma frabta mal-missier, il-missier jaħdem. Kemm sabiħa. Ħaġa oħra żgħira wkoll. F'San Luqa għandna verżjoni ftit differenti tal-missierna. Diffiċli tgħid li ma hija l-aktar primittiva, l-aktar lejn id-diskors ta' Ġesu. Diffiċli tgħid xi kittieba jgħidu li x'aktarx ta' San Luqa hija qisu l-ewwel stage ta' din it-talba imma mbagħad żviluppat aktar il quddiem f'din ta' San Mattew. Imma mhux din importanti. Ġesu qed jagħtina din it-talba tal-missierna qed jagħti lill-poplu Rudi u lielna it-talba tal-missierna. Il-poplu Rudi kien is-soltu jitlob 3 darbiet kuljum jew iktar biex xama Iżrael. Dik it-talba fil-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 6 isma' Iżrael il-mulej Alla tiegħek Alla wieħed hu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha. Ġesu qed jagħtina t-talba tal-missierna biex qisu tieħu post ix-xama Iżrael. Id-dixxiplu ta' Ġesu jitlob b'din it-talba issa. Ara ftit. Kemm sabiħa missierna li inti f'ismew wieħed. Jitqaddes ismek. Qed tiġi saltnatek. Ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Imbagħad dan il-missier jipprovdilna, jaħfrilna, jaħlisna mid-diffikultajiet. Ejju nżommu dil-kelma tal-llum f'qalbna. Ngħiduha bil-kwiet u bil-qalb talba tal-missierna. Kif qed fil-bidu tal-Qudies allum infakru t-tmindera tal-Madonna ġewwa Lourdes. Il-Madonna insistiet ma' Bernadette penitenza, speċjalment f'dan iż-żmien tar-Randan għal konverżjoni tal-midinbejn. Ħalli dawk li huma berdejn, dawk li huma fid-dnub fil-vizzju, dak li huma mbedejn mis-sagramenti u mill-kelma ta' Alla jalsqu lejn il-qalb ta' Alla mimlija ħniena. Ħuti jeżis il-mulej Ġesu qalilna li l-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Nitolbu lill-missier ħniena biex aħna nilqgħu id-don tal-kelma li tħabbrilna ħasseħ fina r-rieda tiegħu u ngħidu Missier ikun li tritient. Missier ikun li tritient. Għall-Ministri tal-Kelma biex jagħmlu ħidma ta' katekeżi li twassal għaċ-ċelebrazzjoni bil-fidi tas-sagramenti nitolbu. Missier ikun li tritient. Għall-bnedmin kollha biex iwarbu l-vjolenza u japprezzaw u jgħixu id-don tal-maħfra nitolbu. Għal kull minnu imtaqqal bil-problemi tal-ħajja biex isib kuraġġ u faraġġ fil-kelma setana tiegħek nitolbu. Għalina l-koll biex nitalmu li t-talb ma jfissirx li nfittxu lilek meta niġu bżonnok, imma fuq kollox biex nirringrazzjawk u nfaħruk nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll ġejna din l-Ewkaristija tina li nozzu l-kelma tiegħek u nħalluha tibdel il-ħajja u s-sentimenti kollha tagħna nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna. Nitolbu għal dawk kollha li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, ipoġġu f'riġlejn Marija il-bżonnijiet tagħhom u r-ringrazzjamenti tagħhom. Nitolbu wkoll għall-morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk mulej biex dan iż-żmien tar-Randan ikun għalina wkoll stedina biex nitolbu aktar jew aħjar u naħsbu għal konverżjoni tal-midinbejn nitolbu. Nitolbuk mulej ukoll għal paċi fid-dinja ħenna rina mulej kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi
biex ma jfittxux l-interessi tagħhom u l-qerda imma il-paċi u l-ġid tal-bniedem nitolbu. U Alla missierna ismana meta nsejħulek, aħfrilna dnubietna u ħarisna fl-imħabba ta' wliet is-saltna tiegħek bi Kristus Jedna. Li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ imbierek Alla għal dejjem il-qana mulej jumlu niedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofru. Naddafna mulej l-żuniti u d-drub tiegħi neħħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħalliq li tista' kollox ilqa' dawn l-offerti li ġibna quddiemek mill-frott li inti nnifsek tajtna fit-tjubitek. Inti li provdejthomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet tagħna ta' din il-ħajja fil-ħnina tiegħek għamel li jista' jinbidlu f'għajnuna għalina għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristus Jedna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus Jedna. Għax inta kull sena lil fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu fruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-Għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdejd u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Vella u Bartolo li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu riben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħarina. Mulej Ġesu Kristu nagħla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tħajli d-din dan il-ġisem u d-demm għad-test tiegħek. Eħlisni meħtijiet kollha żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma' qalbi jkun ħanin.
نحبك قلبي كلها حياتي كلها يناديك تويسيتك كل محبة بحر دياتها كل شيء تحت رجليها في سبالكيكو ما كنش هنا ليها o Gesù skur ad manzini izdan hopo qalbi kolla hayti kolla yinarni lile Fil-bankiet għandkom karta ta' ringrazzjament ħanejduha flimkien. Irrodulek ħajl mulej tal-li sejjaħtilna għaddel fejjiq tal-kelma tiegħek għal sim tal-ħobs li jimla l-qalb u għal ċirka waħda fil-Knisja. Nixtiequ narfu u napprezzaw l-imħabba u d-batija tiegħek għalina. Nixtiequ npattulek għall-uffiżi li kollna ngrati tfajna fuqek. Nitolbu li l-imħabba tiegħek lejna li deret qawwija fuq is-salib iġġeddet lil qalbna u l-ħajja tagħna u tikkonvertina bis-serjetà. Sawwa b'ħnientek fuq din il-miżerja. Għenna nerfgħu salibna kuljum u naħdmu biss għall-glorja tiegħek. Għenna nagħrfuk fl-oħrajn u għamilna messaġġiera tal-ħniena u t-tieba tiegħek magħna. Ħadkun Marija ommok u omna l-għajnuna u l-għallima tagħna. Nitolbu. Bis-saħħa tal-misteri qaddisa li bihom tqalbinna rażżanfina mulej il-ġibdiet tal-art u għallimna nħobbu l-ħwejjex tas-sema. Bi Kristu siedna ħanejdu dak it-tlieta Vamarijiet li talbitna l-Madonna stess minn dan is-santwarju nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sliem għaliko Verġni mqazza, int li dert li l-Bernardina ġewwa l-grotta minn tal-Lourdes biex imħabtek hemm turina. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
kol gu, kol nam